L-għada li ħarġet l-aħbar tal-mewt tal-Perit Dominku Mintoff, ex-Prim Ministru, ex-mexxej tal-Partit Laburista, inżeda nitkellmu man-nies fil-Kottonera, speċjalment f'Bormla, fejn il-Perit Mintoff qatta żminijiet twal minn ħajtu. Jispikkaw żewġ elementi partikolari. Il-memorji personali ta' diversi persuni li tkellimna magħhom, il-memorji ta' Dominku Mintoff, kif ukoll ringrazzjament onest u ġenwin minnaħa tagħhom għal dak kollu li jagħmel il-Perit Mintoff dak li għandu x'jaqsam ma' kisbiet soċjali. L-għada tal-mewt ta' Mintoff fil-Kottonera iktar kemm tersaq fil-qrib u titkellem man-nies tara li l-effett tat-telfa ta' Mintoff kien qiegħed hemm u fuq l-iktar livelli personali. In-nies ġew fuqna huma biex jitkellmu dwar Mintoff. Anzjani bkew huma jirrakkontaw dak li jagħmel Mintoff għalihom. U fissrulna realtà fejn qabel ħoloqhom Mintoff is-servizzi soċjali u ħafna drittijiet kienu ineżistenti. Jiena r-raġel tiegħi miet fis-70, imnalla kienu għalija u għat-tifel u għamil ħafna ġejt il-poplu Malti u ma jkunx hawn ieħor bħalu żgur. Din il-mara tiftakar ukoll iżda lil Mintoff anzjan ftit xurilu li minkejja l-età tiegħu baqa' fil-kmand tal-konverzazzjoni. Kunu rittitina tew l-affarijiet. Għandi ħafna memorji sbieħ tiegħu għax anke ġiel intqajt miegħu jiġifieri ftit is-sena l-oħra, mtakar il-birthday is-sena l-oħra, mtakar rajtu sejjer rejraħal ġdid, qedlu Peri, ta' fejn sejjer, kienet ix-xemx, kienet fis-sija. Għalli int fejn sejra f'di x-xemx. Dan ir-raġel bl-istorja ta' ħajtu fakkarna li hawn ħafna Maltin li lil Mintoff jafulu kważi kollox. Għalkemm illum jaf narawha bħala eżaġerazzjoni, fil-verità Mintoff dakinhar biddel id-destin ta' ħajjet ħafna nies. Jaħsad. Mhux kelm oħra ngħid li jaħsad għax jiena fit-tfuliti tlift il-missier Żejr, konna tmien taħwa u bis-saħħa tal-Perit meta għamel is-servizzi soċjali ommi bdiet tallimna l-edukazzjoni li kienet tibgħatni fi skola privata. Mintoff kien ukoll karattru li jiġbdek, personalità li tispirak. L-imħabba lejn Malta, għas-servizzi soċjali li jagħmel, għas-servizzi soċjali li jagħmel u kont narah illi għalkemm kien jagħmel dawk il-mass meetings tiegħu kienu mass meetings illi l-followers kienu jiġru warah. Dik għadni għadha stampata f'moħħi illi kull fejn kien imur dejjem konna niffollowjah. Poġġejna wkoll ma' gruppi ta' anzjani imdawrin mal-imwejjed jieħdu t-te. Wieħed minnhom b'mod fatwali ħareġ l-effett tas servizzi soċjali fuq ħajja in-nies. U kull min isarraf ċekk u ma jkunx tal-paga irid jgħid grazzi lil Mintoff. Hekk kienu tal-pensjoni, hekk kienu tal-children's allowance, jekk kienu tal-familja, tat-tqala, Mintoff ħaħsibna minn niċwieldu sa mammutu. Għat nibna nitkellem fuq u għamil teli majje, għanedja, Kalifornja. Kellu għadduret għedit nemmen. Għednejlek jien. U kon nidħol bin-nara li għanajdek. Il-Perit jibqa' f'qalb u moħħ ħafna bħala l-bniedem li fetħilhom moħħhom, li jagħmilhom nies, li tellaħħom skaluna soċjali. Il-bniedem li jagħmilhom kburin f'pajjiżhom u li miegħu ħaduha kontra kuladu. U llum f'mewtu jistgħu biss ifakruh, ifaħruh u jibkuh. Dawk li ma laħquhx jistgħu biss jisimgħu lil dawn in-nies u dak li għandhom xi jgħidu fuqu. B'dan il-mod jifhmu il-kobor ta' dan ir-raġel.